L-Imnara, ir-rivista tal-Għaqda Maltija tal-Folklor, tiġbor fiha artikli dwar it-tradizzjoni orali u dwar bosta oqsma oħra tal-ħajja tagħna. Ġużi Gatt qasam magħna xi ħsibijiet dwar din ir-rivista. L-Għaqda tal-Folklor ġiet imwaqfa uffiċjalment imma 3 xhur wara li Malta ħadet l-indipendenza, ġifieri fl-21 ta' Diċembru 1964. Da ma jfissirx li l-biċċa ma kienx ilha tinħema u dawk in-nies li daħlu fil-Kumitat tal-Għaqda l-ewwel darba kienu ilhom ħafna attivi fil-fera tal-folklor f'Malta insomma. Fosthom kien hemm ngħidu aħna Nino Cremona u Giuseppe Cassar Pulicino li kienu l-presidenti onorali u fil-Kumitat kien hemm nies bħal Giuseppe Gallia u Giuseppe Cardona insomma. Però l-Imnara bdiet toħroġ bil-ħidma tal-Guido Lanfranco fl-1978. Jiġifieri għaddew 6 snin, ma sadantant il-ħidma u l-linja tal-Għaqda kienet l-iktar fi programmi li kienu jagħmlu l-membri tagħha bħala individwi jew bħala membri fuq ir-Rediffusion li kienu influenti ħafna u xi taħdidiet pubbliċi li kienu jsiru dak iż-żmien. L-Imnara ġiet fi żmien meta bdejna narfu li l-ħajja tal-bniedem inbidlet. Ngħidu aħna ġifieri l-ħajja ta' tfuliti imqabbla ma' tfulit mistieri kienet differenti ħafna. Imma t-tfulija ta' mistieri imqabbla ta' mistieru ma' nannu ma kienx daqshekk differenti. Ġifieri fi żmien mela jiena tajt mill-kuntatt tad-dinja ta' li għex fiha nannuwi sewwa. Dan kien ġara ħafna nies oħra. Allura l-Imnara u l-folklor kienet strumentali biex ġabret flimkien it-tifkiriet ta' twelidiet, ta' tfulija, ta' żwiġijiet, tan-namur, tat-tqala, tal-imwiet, tal-festi, tal-qubbajt, ta' fentu tal-ġimgħa l-kbira tal-Karnival li kien hemm bżonn li ġabru għaliex konna fi stat fejn il-ħajja qiegħda tinbidel. Issa fil-preżent l-Imnara u l-Għaqda tal-Folklor qiegħda tipprova tkopri dawk l-oqsma kollha tal-ħajja illi qabel ma konniex nagħtu każhom ngħidu aħna kuntenti ħafna illi għandna sensiela ta' artikli fl-Imnara illi ikopru l-ismijiet tal-postijiet qodma ta' madwar ix-xatt kollu ta' Malta u Għawdex jew kważi kollu għax dawn l-ismijiet antiki mhux biss għandhom interess lingwistiku ngħidu aħna imma t-tifsiriet tagħhom għandhom ukoll informazzjoni storika. Pereżempju darba kien sar studju biex jaraw kemm hawn ismijiet li jinkludu l-kelma bir, il-kelma ġnien, il-kelma għalqa, il-kelma bur, per eżempju l-kelma għadir, u minna tista' tieħu sens inti tal-istorja tal-bidja f'Malta wkoll sewa. L-Imnara toħroġ darba fis-sena sewa u għal ħafna żmien stajt takkwista biss jekk inti tkun membru tal-Għaqda. Hekk għadu kważi ma mhux għal kollox għax issa l-Imnara qed tiġi stampata għandna pubblikatur u kull ma wieħed irid jagħmel li jfittex l-Imnara fl-internet, online, sewwa u jara xitla u hemmhekk isib minnu pubblikatur u anki il-mod ta' kif jikkomunika magħna bħala Għaqda biex jekk irid jimla formula u jsir membru. Jiġifieri wieħed irid ifittex il-paġna tal-Facebook tal-Għaqda tal-Folklor u fiha jekk ifittex ftit hemm formula ta' wieħed kif wieħed jista' japplika u jirċievi l-Imnara id-dar. Imma il-kopji l-antiki qegħdin online issa l-antiki net jiġifieri u dawk tal-aħħar snin jistgħu jinxtraw ukoll. Aħna s'issa nirringrazzjaw l qatt ma kellna diffikultà biex insibu l-kittieba sewwa imma dejjem attenti għall-kittieba ġodda u għandna post għalihom. Kull min irid jiktbilna jekk jista' jkun kitba bil-Malti sewwa u ma jimpurtax aħna għandna sens wiesa' ħafna ta' x'inhu folklor huwa l-ħajja soċjali tan-nies. Aspetti li forsi qegħdin jintnesew ftit hemm ħafna minnhom jiktbulna jekk jista' jkun mhux artikli twal ħafna ħalli ma jgħux l-ispazju ta' ħadd ieħor imma nħeġġu aħna ninkoraġġixxu li n-nies jikkomunikaw magħna u jekk wieħed jixtri l-Imnara
jkollu aċċess għandu l-mod ta' kif jikkomunika magħna faċilment b'email jew bitra jew b'indirizz u nagħmlu minn kollox aħna biex nippubblikaw ix-xogħol ta' kulħadd li hu tajjeb. Sewa, jekk hemm bżonn għada pitada l-Limnara toħroġ aktar minn darba f'sena. Sewa, għax inħossu li qed nitlaqa' tajjeb u qegħdin nimlew vojt jew bżonn fil-kultura Maltija. Tlaqna u wasalna huwa ktieb tfal b'kitba ta' Angel Marie Haber. It-tim tagħna ltaqa' ma' Angel sabiex jitkixxef aħjar xi stejjer u x'karattri hemm mistura bejn il-qxur ta' dan il-ktieb. Tlaqna u wasalna huwa l-ewwel ktieb li ktibt kif ukoll illustrajt. Huwa dwar kif u x'ħin waslu ħafna membri tal-familja f'dar ġara ħal fit-Tizju fil-Gżejjer Maltin. Huma waslu jew bil-mixi jew b'mezzi ta' trasport antiki jew moderni li għandna fil-Gżejjer tagħna. Huma jinġabru biex jiltaqgħu u igawdu okkażjoni speċjali flimkien. Dan il-ktieb huwa dak li jissejjaħ cumulative għax fih repetizzjoni ta' xi ħadd li jħabbat fuq il-bib tad-dar jiftaħ sakemm fl-aħħar fit-tmiem tal-istorja ikun hemm sorpriża. Dan il-ġeneru ta' kitba ħajjar l-tfal biex jaqraw il-ktieb jew jitolbu lill-ġenituri jew kustodji tagħhom biex jaqrawlhom. Kif ukoll ir-repetizzjoni tal-frażi bum bum ħabbat il-bieb minn ġin ħajjar l-tfal biex jaqrawha jew jgħiduha u ibassru se jiġri. Il-ktieb minnu nnifsu huwa interattiv għax biex jinqarang trid tiftaħlu l-qoxrang ta' wara biex bekk turi il-bieb tad-dar minn fejn jidħlu l-mistednin. Waqt li jinqarang tista' tinħoloq titqanqal diskussjoni dwar luqsnin it-tfal jew eluq snin il-ġenituri jew kustodji tagħhom, forsi ġrat xi ġrajjan dakinhar. Kif ukoll il-ktieb jista' jħajjar it-tfal biex jiktbu l-verżjoni tagħhom tal-istorja, jiktbu dwar il-festin tagħhom u jistgħu wkoll jagħmlu l-illustrazzjonijiet li huma ritratti ta' collage magħmulin minn materjal riċiklat, biċċa kbira drab. Kif ukoll jista' jkun spunt għal kitba ta' kartolina felu is-snin jew ittra ta' stedina għal festin. Il-ktieb jgħallem lessiku li ħafna drabi it-tfal jafu u jisemgħu bl-Ingliż flok bil-Malti, ngħidu aħna l-mezzi ta' trasport, il-membri tal-familja, il-ħin u l-kanzunetta ferħu awguri. Il-ktieb fil-kitba u fl-illustrazzjonijiet juri ħafna l-kultura Maltija għax jistaw jisemgħu ismijiet bil-Malti, l-indirizz tad-dar, mill-mezzi ta' trasport, il-bitzilla, il-bixkilla u l-xkora li kienu jiżaw biex iġorru xi affarijiet, kif ukoll il-kanzunetta ċeklem ċeklem karozzin u t-taqbiliet bum bum il-bieb onġi onġellang u lanċa ġejja oħra sejra. Għal
Austin Camilleri, il-lingwa hija bħaż-żeba taż-żejt u l-akwarelli, l-irħam u l-bronz. Jiġifieri il-materja prima li permezz tagħha joħloq xogħlijiet tal-arti, bħalma naraw fir-rokna li jmiss. Jien ġieli użajt it-tekst fix-xogħlijiet preċedenti tiegħi, mhux bil-Malti biss, u kont użat test mhux neċessarjament għax kien qed jgħid it-test, imma wkoll għall-forma, tipo tiċpis ta' kulur. Iktar reċentement billi kont qed naħdem fuq l-idea ta' territorju u billi għalija is-sit u l-kuntest huwa importanti, bdejt naħdem ħafna iktar bil-Malti. Għalija l-Malti huwa b'xi mod ieħor distillat ta' esperjenzi, ta' memorji, ta' storja. U billi kont qed naħdem fuq l-idea ta' territorju, ta' baħħar, ta' barra, ta' truf, ta' aħna u intom, għalhekk interessanti li nuża l-Malti bħala qisu dak kif qedlek distillat ta' bejn dawn il-Latin u l-Arbi. Fil-verità l-ewwel xogħol li kelli fuq bil-Malti kien video li kien esibit Brussell, allura il-kuntest dak kien Ewropew, però dal-video kull ma kien il-ħin bil-Malti u fil-ħin ta' vera kien jixxiftja minn ħin għal ħin ieħor, minn ħin għal ħin ieħor. Jiġifieri minflok ma tara n-numri Latini kont qed taqrom bil-Malti. Fuq l-idea ta' disa ħarġet ukoll minn esibizzjoni kienet Brussell imma xtaqt nespandi x-xogħol tiegħi aktar fuq it-territorju kollu kemm hu Malti. U fil-verità bat 9 versi minn poeti, minn poeżija u lirika kontemporanja Maltija u naqqaxthom madwar Malta u għawdex anke kemm huna. Bażikament kull ma rid nagħmel li inħalli l-marka bħalma ħafna minna nħallu l-marka, però b'mod kemm aktar impersonali. Dawn bażikament huma interventi direttament fuq in-natura, all right? Imma mhux interventi li huma għal dejjem. Fil-verità jiena li nieħu gost li n-natura terġa' toħod lix-xogħol tiegħi in this case. Però kien hemm żewġ postijiet fejn mhux in-natura ħadithom lura imma l-bniedem stess. Għax tnejn minnhom kienu fuq sit ta' kostruzzjoni, wieħed ta' Sliema u l-ieħor il-Mosta u bnew fis-sit ta' kostruzzjoni. Ġifieri l-industrija kienet ix-xogħol in this case u mhux in-natura kienet ix-xogħol. L-oħrajn hemm fuq l-irdum tas-Sanapaw ta' Ċenċ, mbagħad hemm f'Barriera, il-Qala wkoll, u mbagħad hemm oħra li ħaditha totalment in-natura x'kienet direttament fuq il-baħar u migrufa fit-Tafal li kienet Arqaqla Marsal Forn fil-limita ta' Marsal Forn, imbagħad ovvjament hemm Xrop Laġin, il-Wardija, Kemuna fuq il-moll ta' Kemuna u hemm taħt Santirmu l-Belt. Mikallef kellha madwar 52 sena meta ħallitna. Minkejja dan, il-kontribut tagħha lill-poeżija Maltija tant kien b'saħħtu li nibqgħu inqisuha bħala punt importanti ta' riferiment fl-istorja letterarja ta' pajjiżna. It-tim tal-Sinna ltaqa' ma' Dr. Emanuel Mifsud sabiex jifhem aħjar is-siwi ta' kitbiet Mikallef. Biex wieħed jagħti tarif bażiku biografiku ta' Doreen Mikallef se jkollu problema illa għaliex Doreen għexet ħajja straordinarja, kienet bniedma straordinarja, unika fil-poezija tagħna. U għatem ħafna mistoqsijiet dwar ħajjita. Jien nippreferi li l-mistoqsijiet nħallihom mistoqsijiet anke biex wieħed jirrispetta il-ħajja ta' dak li jkun. Imma kienet il-poeta illi il-poezija tagħha ġarbita, verament ġarbita.
poezija ta' dbatija kbira, persuna li batit, persuna li ħabbet is-sempliċità, jina niftakara kif jiftakruha ħafna nies titmal qtates il-belt fejn kienet tgħix, il-belt Valletta, għaddej anka strada reali blikel biex titmal il-qtates u perswas illi il-qtates kienu igawdu aktar mill-li kienet tgawdi hi. Kienet dik it-tip ta' persuna illi il-poezija tagħha tirrispekja din il-ħajja pjuttost ibsa illi għexet, imma fl-istess ħin jirnexxila bħal poeti l-kbar tibdel l-ikraħ fis-sabiħ. Hija poeta importanti ħafna l-ewwel nett ila li fi żmienha qed nitkellmu snin 60-70 partikolarment imma anke wara. Kienet l-iktar poeta mara prominenti tal-ġenerazzjoni tagħha. Barra minn hekk, jekk għandna eżempju ċar ta' poeżija konfessjonali hija appuntu l-poeżija tagħha li tagħmilha iktar differenti u iktar speċjali minn poeti oħrajn. Terġaw tgħid Dori Mikallef minħabba li kienet poeta konfessjonali, naħseb jiena kienet waħda mill-ewwel poeti nisa illi tat sensibilità kbira lill-femminilità. Imma mhux il-femminilità kif rawa l-poeti irġiel, imma il-femminilità propja tagħha bħala mara. Hija poeta spiritwali immens fejn jirnexxila tlaqqa reliġjonijiet differenti taħt idea waħda, din l-ispiritualità profonda li minkejja id-batijiet fiżiċi, emozjonali illi titkellem dwarhom jirnexxila tidħol f'dan il-qafas spiritwali li naħseb illi fi żmienha ftit kienu l-poeti li rnexxilhom jimxu sem u warajha forsi kien hemm min imita u allura estenda biex ngħidu hekk il-poeżija tagħha. Dori Mikallef hija poeta diffiċli, irridu ngħiduha. Diffiċli mhux biss għaliex it-temi tagħha huma ħafna drabi oskuri, imma anke teknikament il-mod kif tikteb il-poeżija jimpenja ħafna lill-qarrej. Il-qarrej ma jistax sempliċiment jieħu gost jaqra l-poeżija, ma jrid ikun hemm b'moħħu, b'qalbu, b'ruħu, b'kollox, għaliex hija poeżija li allura jidħol anke l-aspett fiżiku, hija poeżija ħafna drabi taqtalek nifsek anke biex taqra. U f'dak is-sens naħseb li verament Dorin hija poeta unika. X'naqralek f'għajnejk kull meta nħares lejk u f'baħar għajnejk eternità hemm ruħi ħalliema bl-arkanġli tal-lejl u hemm seħer għall-baħar u l-ħsieb taż-żakawl kull meta nħares lejk u f'baħar għajnejk profondità hemm warda ħamra nar għat-toroq tremendi tas-silġ li għad irrid interraq rotazzjoni divina fl-ispazju lejn id-dar bajda manna ta' sliem fejn l-ilma li nġabar u wellet, fejn xema li ħabtet u bkiet, fejn int Adam kadmon u għajnejk il-lussu talla. Il-frażarji bħad-dizzjonarji huma għodda siwja ħafna fit-tagħlim tal-lingwa. F'din ir-rokna se nlaqgħukom ma' Jana Bsajla sabiex nitalmu aktar dwar il-frażarji u dwar il-ħidma meħtieġa fil-kompilazzjoni tagħhom. Il-frażarju Malti Russu Facebook biex niftiemu l-ewwel ktieb tax-xorta tiegħu fl-istorja immirat għal Maltin li jixtiequ jitalmu jitkellmu bl-ilsien Russu direttament mill-lingwa nattiva tagħhom biex jikkomunikaw mal-ħbieb Russi hawn f'Malta jew jagħmlu l-użu minnu waqt il-vjaġġ tagħhom lejn xi pajjiżi li jitkellmu bl-ilsien Russu.
l-istruttura hija tipika bħal ta' kull frażarju komuni nistgħu ngħidu. Apparti mill-kliem, il-frażijiet u l-espressjonijiet li ntużaw ħafna fil-ħajja ta' kuljum, jiena daħalt hemmhekk in-numri kardinali u ordinali, xi tarif grammatikali fil-qosor ħalli l-istruttura tal-frażijiet tkun tista' mifhuma aħjar, kif ukoll daħalt l-ismijiet tal-ġranet tal-ġimgħa u dawk tax-xhur, u hemm ukoll glossarji tematiċi fl-aħħar ta' xi taqsimiet li huma mibnijin skont il-prinċipju tematiku. Pereżempju, jekk tieħu taqsima fl-ajruport, wieħed jista' jinqeda pratikament malli jidħol fl-ajruport ta' Russja, isib il-frażijiet kif għandu jissaqsi direzzjonijiet, fejn għandu jixtri l-biljetti, fejn għandu jissaqsi għat-taksi, jew pereżempju meta wieħed imur jagħmel ix-xirja, l-istess għal-ristorant kif għandu jordna plat, x'għandu jsib fir-ristorant Russu, l-ikel tipiku Russu. Fl-aħħar ta' din it-taqsima wieħed isib il-glossarju tematiku, gastronomiku. Kif nasal fl-istazzjon tal-ferrovija jekk jogħġbok? Как можно добраться до вокзала, пожалуйста? Ибqa sejjer, sejra dritt. Idi prямо. Nixtieq ngħid rigward il-pronunzja. L-approċċ imitattiv fil-pronunzja mingħajr l-introduzzjoni ta' sinjali fonetiċi speċjali jagħmel dal-ktieb eħfef fl-użu tiegħu, ġifieri m'hemmx għalfejn wieħed jkun jaf laqqas alfabet Russu biex juża dal-ktieb, alla volja hemmhekk tajt preżentazzjoni ċara tal-alfabet bil-kummenti. Apparti mill-frażarju Malti-Russu, jiena ħriġt l-istess frażarju, però bil-kontra, Russu-Malti. Għar-Russi biex l-istess jitalmu jitkellmu bil-Malti direttament mill-ilsien Russu, jikkomunikaw mal-Maltin, alla volja hawn l-Ingliż, però xorta hawn ħafna Russi li japprezzaw il-fatt li jkunu jistgħu jitkellmu mal-Maltin direttament bil-Malti. U smajt ħafna kummenti li dan il-frażarju jgħinhom jintegraw aħjar hawn f'Malta u anke peress li tajt tarif grammatikali mhux ħażin, smajt ħafna kummenti li bdew jistudjaw jitalmu il-Malti bis-saħħa tal-frażarju tiegħi u mbagħad komplew. U nista' ngħid l-istess fir-rigward il-Maltin. Avviċinawni ħafna Maltin li esprimew xewqa li jibdew jitalmu ir-Russu, forsi l-frażarju tiegħi jkun ta' ftit għajnuna għalihom. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.